Mill-ewwel ta' Lulju li ġej se jidħol fis-seħħ il-ħlas tal-VAT fuq paketti żgħar taħt 22 euro li jinxtraw minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Fl-istess waqt se tiddaħħal sistema ta' Import One Stop Shop fejn il-bejjeħ se jiġbor il-VAT fuq oġġetti li ma jaqbżux il-valur ta' 150 euro. Il-kap tal-operat tal-Multipost spjega f'aktar dettall dawn il-bidliet. Ġie kreat dak li qed isejħulu l-Import One Stop Shop fej bejjieħ li jbieħ minn barra l-Unjoni Ewropea jista' jirreġistra mal-Ewropa f'pajjiżi Ewropej biex ikun jista' jiġbor il-VAT direttament u meta l-oġġett jinxtara waqt iċ-checkout. Minn dawn il-bidliet se jgawdu l-klijenti, primarjament b'aktar trasparenza fil-prezzijiet. Dawk l-oġġetti li kienu jiswew bejn 22 u 150 euro li bħalissa jitħallsu tariffi addizzjonali tal-proċessar u l-VAT Malta, il-VAT jitħallas direttament lill-bejjieħ u Malta m'hemmx iktar ħlasijiet addizzjonali għax it-tariffa tal-proċessar mhux se nżommuha fuq dawn l-oġġetti, allura il-prezzijiet ħajkunu irħas milli bħalissa tiħallsu il-klijenti Maltin. Il-Malta se tkun qed tiddikjara kull oġġett li jidħol f'Malta minn barra mill-Unjoni Ewropea li jfisser li se ddaħħal l-informazzjoni tal-pakkett fis-sistema elettronika ta' dwana. Pal-operaturi postali oħra fid-dinja, il-Multipost u anki dwana ta' Malta investew f'sistema elettronika internazzjonali ġdida biex taġġel ir-rilaxx tal-pakketti fl-istess waqt li sar taħriġ intensiv lil numru ta' ħaddiema biex jaħdmu din is-sistema.